Se jżdiedu l-postijiet fejn tfal b'diżabilità jirċievu servizz speċjalizzat f'ambjent u faċilitajiet moderni anke skont il-faxxa tal-età tagħhom, dan permezz ta' investiment ta' €1,600,000 għal servizz ta' respite għal tfal b'diżabilità waqt li l-qraba jkunu jistgħu jieħdu ħsieb impenni oħrajn. Dar Santa Rosa li fetħet ftit tal-ġimgħatilu se tkun qed toffri dan is-servizz permezz ta' ftehim bejn l-Aġenzija Support fil-Ministeru għall-Inklużjoni, il-Volontarjat u d-Drittijiet tal-Konsumatur u Ħila Homes Limited. Li firmar tal-ftehim bejn il-Kap Eżekuttiv tal-Aġenzija Support Oliver Scicluna u l-Kap Eżekuttiv ta' Ħila Homes Limited Janet Silvio kien presedut mill-Ministru responsabbli Giulia Farrugia Portelli. Scicluna tkellem dwar l-importanza ta' servizzi ta' din ix-xorta biex tfal b'diżabilità jidraw f'ambjenti indipendenti. Saħħu iżjed il-postijiet ta' respite din id-darba għal tfal b'diżabilità. Dan ħajkun ovvjament qed jgħin mhux biss l-tfal biex jidraw ukoll jgħixu f'ambjenti iżjed indipendenti, imma wkoll lill-familji ikun qed jgħinhom anki biex għada pitada dawn il-persuni b'diżabilità ma jkunux ta' burden fuq il-familja. Dwar dan tkellmet ukoll il-Ministru Farrugia Portelli. L-aħħar mill-aħħar kull ġenitur għandu bżonn li jerġa' jiċċarġa lilu nnifsu u li jkollna servizz f'dan il-pajjiż li ħares biss lejn tfal li għandhom diżabilità hija xi ħaġa ta' importanza. Minkejja li s-servizz ta' respite mirat għal żmien limitat, is-servizz li jingħata ikun ippjanat biex jintlaħqu l-bżonnijiet skont il-livelli ta' dipendenza dan minn barra s-servizzi offruti minn entitajiet u NGOs oħra f'Malta u Għawdex.